Aaron Kassar ta' 41 sena minn Birzebbuġa inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat b'possess ta' arma tan-nar bla liċenzja. Kien it-tlieta filgħaxija meta l-pulizija rċeviet informazzjoni li f'Birzebbuġa kien se jsir negozju ta' armi tan-nar fejn kif waslu fuq il-post iċċirkondaw karozza li kienet qed tinstaq minn Kassar. Wara tfittxija nstab li fil-vettura kien hemm basket li fih kien hemm pistola kkargata b'żewġ balel. Brażiljan wieħed 12 sena u nofs ħabs wara li nqabad b'kilo u nofs droga kokaina marbuta ma' saqaħ meta pprova jgħaddi mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Adalberto Alves da Silva kien ġej Malta minn Sao Paulo. Il-qorti stmat li l-valur tal-ammont fis-suq ta' din id-droga mhux meqjusa daqstant pura kienet laħħaq massimu ta' 120,000 euro. Brendan li bsajla mill-fgura weħel il-ħabs war l-instab ħati li ħepp għal raġel ieħor f'argument fit-triq. Il-każ imur lura l-Marzu tal-2019 meta nqala l-argument fit-triq għal Domoro l-Marsa. Fl-argument bsajla ġie akkużat li ħepp għal Walid Jadala Mohammed Abu Asaf. Bsajla ġie kkundannat li kiser il-paċi pubblika, ikkommetta reat waqt li kien fuq probation kif ukoll ikkawża ġrieħ ħfief lil Asaf waqt l-argument. Il-qorti preseduta mill-imħallef Consuelo Sherry Herrera ikkundannatu għal 26 xahar ħabs, 24 minnhom minħabba li kien kiser sentenza sospiża. Raġel li lura fl-2011 ta' innar lil bib ta' residenza f'Ħal-Qormi żdieditlu s-sentenza bi 18-il xahar wara appell mill-Avukat Ġenerali. Martin Marco Baldacchino kien qabbad il-bib bi flok mimli petrol waqt li fid-dar kien hemm xi persuni. Fl-appell tiegħu l-Avukat Ġenerali qal li fl-2016 l-imputat ġie kkundannat 4 snin u nofs priġunerija li hija anqas mill-minimu stabbilit bil-liġi. Dan għaliex il-liġi Maltija tajt li l-minimu ta' qatt vandalu bħal dan huwa ta' 6 snin u b'massimu ta' 12-il sena ħabs. B'hekk l-imħallef Edwina Grima bidlet is-sentenza tal-akkużat għal 6 snin u issa dan se jkollu jirritorna l-ħabs biex ikompli jiskonta is-sentenza l-ġdida. F'ġuri rekord li nqata' f'jum wieħed quddiem l-imħallef Consuelo Sherry Herrera żewġ persuni nħelsu minn kull akkuża b'rabta ma' allegat stupru vjolenti. Wieħed mill-irġiel kien ġie akkużat li fil-lejl ta' bejn is-7 u 8 ta' Jannar tal-2012 f'lukanda f'San Pawl il-Baħar bi vjolenza kommetta stupru fuq mara li kien jaf minn qabel u li kienet fil-karozza miegħu u ma' raġel ieħor ftit qabel. Dakinhar mara kienet rikbet mal-akkużati u waqfet tieħu kafè f'Bay Street sakemm l-akkużati marru jġibu xi fuel wara li waqfitlhom il-karozza. Ingħad li l-akkużati krew kamra għal lejl wieħed peress li l-karozza ma riditx tistartja. Il-qorti nnotat li l-prosekuzzjoni seta' tresqet provi oħra biex tissostanzja l-akkużi tagħha bħal receptionist tal-lukanda, is-social workers li allegatament kelmet magħhom il-mara li qalet li ġiet stuprata, l-allegat arus tagħha u filmati minn kameras tas-sigurtà fejn kienu l-akkużati fil-lejl in kwistjoni.